ukoll ma nibda d-diskussjoni sabiex nirringrazzja lit-telespettaturi kollha Maltin u Għawċin illi taw l-appoġġ tagħhom għal dan il-programm. Dan il-programm beda wara li ħabib tiegħi Silvio Xerri kien issuġġerili illi nibda programm ta' diskussjoni u għal-bidu ma kontx jurej daqshekk interess jien, però grazzi għal Silvio l-insistenza tiegħu poġġejna badwar il-mejda bdejna niddiskutu, iltqajt ma' chairperson ta' One TV, iltqajt ukoll anke ma' diversi persuni fil-qasam tekniku u bdejna niddiskutu biex dan il-programm isir. U ddeċidejna li dan il-programm isir u beda l-ewwel programm fit-8 ta' Ottubru. Minn Ottubru sa' Diċembru kien sar stħarriġ, l-ewwel stħarriġ li tħanna fih bħala programm affarijiet tagħna, programm b'tim żgħir ħafna, b'tim verament żgħir, it-tim ta' affarijiet tagħna kull huwa ta' 7 min-nies, jiġifieri m'għandniex xi crew li fih xi 30. Il-budget li għandna ta' dan il-programm, jiġifieri flus biex inkunu nistgħu ntellgħu programm bħal dan, huwa verament żgħir, miżeru ħafna. Iżda jkolli ngħid grazzi għalikom it-telespettaturi dan il-programm fl-aħħar survey li ħareġ tal-Awtorità tax-Xandir ġie klassifikat mal-aqwa 10 programmi f'pajjiżna. Grazzi lilkom tal-appoġġ illi tajtuna. Dan huwa ta' onur kbir għalina, t-tim tagħna kollu, Charmaine, Randolph, Krista, aktar kmieni kellna lil Lindsay, lil Jonathan ukoll magħna, lill-orkestra, lill-Olwin, is-segretarju ta' produzzjoni, il-Samira, l-Andrew Bajo, il-cameraman, il-crew, it-tim kollu ta' dan il-programm, id-direzzjoni fil-flow unit tagħna, misfel fejn id-direttur Ruben Kassar, Ray Tewma, bħalissa redent ukoll, is-soundman tagħna, fosthom anki is-soundman li mhux magħna llum għaliex qed ibennen il-baby, Adrian u xekk għaliex kellu baby, nawgurawlu wkoll kellu baby girl, lilu u lill-mara tiegħu. Grazzi ħafna ta' l-appoġġ tagħkom, grazzi minn qalbi. Kompli diskussjoni. Dr. Godfrey Mallija, Farrugia, għaxaw ħafna farruġiet, ma doktor, ma farruġiet. X'inhu għaddej bħalissa, x'qed tiddiskutu għajt? X'inhu jiġri għaliex daw id-diskussjonijiet kollha meta issu għaw konsensu saw fuq? Le, mhux. Dal-waqt salt ma tibżax. Le, tindu rifiqer, maħx konsensus. X'inhi? Maħx konsensus. Mela, żomm daqsxejn, 1, 2, 3, 4 huma konsenti salvu barra. Tajjeb wisq. Mela, 4 eletti wieħed għadu qed jistenna. X'inhu jiġri Godfrey? X'qed tiddiskutu? Minnaħa tal-Għaqda tal-Armar, wara li kien ħareġ id-dokument f'Ottubru ta' 2009, aħna konna sottomejtejna proposti minnaħa tagħna li anke preżentajnihom lill-Arċisqof u f'Marzu tas-sena li għaddiet bdejna d-diskussjonijiet li għadhom għaddejjin sal-ġurnata tal-lum. Le, ma paċenzja, baxina indum biex nifhem tal-affarijiet. Hekk li 2009 kien hemm dokument. Id-dokument li kien nirrestawraw il-festi flimkien. Imma għaliex għala xi ħaġa biex tiddeċidejtu tirrestawraw il-festi flimkien? Dan huwa dokument tal-Knisja li għajjem fervent dak iż-żmien bis-saħħatek illum hawn anke l-Għaqda li nirrappreżenta jien tal-Armar qabel ma kienx teżisti, kien hemm tal-Banet u tan-nar. Aħna ġejna rikonoxxuti mill-ewwel, il-Knisja bdiet id-diskussjonijiet magħna, għall-ewwel sintendi tibda tara fejn sa timxi, għamilna diskussjonijiet il-ħin kollu għaddejjin minn Marzu sa Ġunju, fis-sajf għamilna diskussjonijiet through email, waqafna f'Settembru, waqt daw id-diskussjonijiet min-naħa tal-Armar preżentajna 3 rapporti apparti d-dokumenti nnifsu, ħarġajna bdejna diskussjonijiet issa f'Jannar. Bdejna mod u jidhru li qegħdin iktar mixjin favur dak li nixtiequ aħna. U għadhom għaddejjin u għadna ma wasalniex għall-konklużjoni tagħhom. Però li ma Jidher li l-ikbar diffikultà li sa tkun mela ngħid il-common ground. Il-common ground huwa li kulħadd
iħobb il-festa, kulħadd jixtieq li l-festa nipproteġuha, kulħadd jixtieq li dawn il-festi insaħħuhom huma wirt għani u patrimonju mill-lat kulturali, imma wkoll hemm l-ispiritualità fihom. Ġifieri il-festa tal-Qaddis hija xi ħaġa li għandna inkomplu mhux nirrestaw biss, imma nsaħħuha bħalma semmejt. Id-differenza sa tkun hija fit-tmexxija tagħha. Sissa it-tmexxija tagħha kienet tal-immod u maniera fej f'ċertu rħula kien hemm kumitat tal-festa jew kumitat ta' koordinament, kien hemm entità x'inhi fejn kulħadd kien jiltaqa', oħrajn ma kien hemm xejn. Jidher li min-naħa tal-awtorità ekklesjastika tefat il-kulħadd f'keffa waħda u tixtieq toħloq struttura amministrattiva totalment differenti fejn ikun hemm dik li tissejjaħ kummissjoni festa. Bażikament qed ngħid xejn bil-moħħbi għax dan anka saru fil-pubbliku minn xi kappillani. Bażikament inti fl-istruttura ta' kull parroċċa għandek il-kunsill parrokjali. Il-kunsill parrokjali u għandek il-kunsill presbiterju, jiġifieri tal-qassisin, il-kunsill parrokjali magħmul minn ħafna lajċi, plus ukoll il-kappillan. Fih għandu numru ta' kummissjonijiet ġioċeżani, irrid minnaħa li ġie suġġerit minnaħa ta' Monsignor Guder hija li jinħoloq kummissjoni festa, ikun waħda minn daw id-djoċeżiji li taqa' taħt il-kunsill parrokjali. Isiru ċertu deċiżjoni fuq il-festi, laqdiet l-entitajiet ma jistax ikunu parti minn di il-kummissjoni, ġifieri aħna ma nistgħux inkunu imsieħba fiha. Isiru ċertu deċiżjoni hemmhekk, ikun hemm kumitat li jissejjaħ kumitat ta' koordinament fejn mbagħad jistgħu jiltaqa' kulħadd, inkluż anke l-awtorità ċivili, ġifieri anke l-pulizija, anke is-sindku tal-lokal, eċċetera. U dak li ġie attwat fil-kummissjoni festa jiġi dak li ġie deċiż, skużi, f'kummissjoni festa jiġi attwat bil-kumitat tal-koordinament. U hawnhekk inħolqot differenza enormi bejnietna. Però għatli ħafna affarijiet, semmejt jien nafx kemm il-kumitat u presbiterju kieku kelli bajra u ktibtom ħlejda. Ma dik hija ġerarkija ta' Knisja kif Ħobb ċans ispjega. Meta inti qed tgħid dokument biex nirrestawraw il-festi, jiena nimmaġina għax jiena ma nifhimx il-festa. Li jiena nieħu l-karozza li għandi għand il-mekkanik meta tibda taqta' għax ma nifhimx fil-karozza. U taqafni. U noħod għand il-mekkanik u tgħid li marru lek l-sparking plugs. Ħabib tiegħi. Però l-sparking plugs ma marru lekx ta' xejn. Dil-karozza qed tagħmellek iż-żejt. Qed ittella ż-żejt u jaħbatlek mal-sparking plug u l-sparking plug qed jaqta'. U hemmhekk xemni l-mekkanik u allura jiena ngħidlu x'irid nagħmel hija li tiġi teqqal għall-magna ħabib tiegħi. Nagħmlu la rebor, nibdlu la l-gasket, nibdlu la l-pistin, nagħmlu la żejt ġdid, sparking plugs ġodda, dawwar iċ-ċevet tafas il-gas u suq u barra bid-dar. Biex għamiltu biex qed tgħidu ħadd irrestawraw il-festi, xi ħaġa ġara biex inqala da kollu. X'kienet ir-raġuni? Importanti konna jiena. Karozza, sekonda ftit, karozza ma tmux biss għal-sparking plugs, karozza tista' sebbaħa wkoll. Mhux hekk għamilna spoilers u silencer. Jiġifieri li iġġeddet il-festi evolvew bħalma semmejt. Bdew b'mod tradizzjonali l-proċessjoni, illum għandhom statura totalment differenti, għandhom id-dimensjoni ċivili wkoll. Jiġifieri il-festi innifishom billi taġġorna l-affarijiet għal dak li huwa llum huwa importanti. Li tipperfezzjonhom huwa importanti. Li tipproteġihom minn xi affarijiet li forsi jiżgarraw jew forsi mhumiex etiċi huwa importanti. Tidħol ukoll il-ħarsien tal-id twila tal-pulizija u tal-ordni pubblika fil-festi nifisha. Ma tiftakar li tul iż-żminijiet dejjem kien hemm stqarrijiet minn isfijiet differenti, anka dokumenti anka differenti, laqat anka bej l-awtorità ekklesjastika anka laqda ta' gażini tal-Barra dwar il-festi, u issa min-naħa ta' l-awtorità ekklesjastika ħarġet da' dokument li ma tantxura fiduċja, ma tantxura tama fin-namur tal-festi nnifsu,
ma tantx aspira għal dawk il-pontijiet li ġa